Jekk għandek il-ktieb tissir mill-qalb żgur stajt innota li l-maġġoranza tar-riċetti ġew miktuba minn patrijiet u sorijiet. Ġejna hawnhekk San Ġwan biex naraw x'ħareġ il-kunvent fejn jgħix Patri Pawl Buġejja, wieħed minn fost dawk li tasemu għal dan il-ktieb. Iltqajna ma' Patri Pawl Buġejja fil-kċina tal-kunvent tal-Franġiskani Kapuċċini waqt li kienet isajjar għal kumplament tal-patrijiet. Prepara żewġ riċetti minn fost id-39 li għandu fil-ktieb, dik tal-qarabali mimli bl-irkotta u risotto bix-xejr. Id-dedikazzjoni u l-imħabba lejn il-kċina bdiet minn meta kien żgħir u kompla jrawwimha fil-kunvent. Mhix minn hekk meta kont din id-dar li l-mama kienet tħallini nkewwel fil-kċina xi ftit jew wisq u m'hemm nibda id-dar namra għat-tisir. Filwaqt li l-mama kienet tissajjar missieri kien kok, hija u kok. Kienet ix-xewqa tiegħu li jkollu wħud mir-riċetti ppubblikati. Saħansitra ħal inizjattiva biex iħajjar monasterji oħra jresqu riċetti minn tagħhom. Għatti sentejlu kont provajt, tifhem, kont tibt il-monasteri, tifhem biex nitbu xi riċetti ma kienx rispons. Mbagħad ġiddin l-opportunità bl-ħsieb, meta ċemplu l-uffiċċju tal-President biex ninkludi anka xi riċetti minn tiegħi. Li għallew ta' xi ċajta jiena biex idod fejja fubija. Fl-isfond tar-riħa tal-ikel li fewħet il-kċina, Patri Pawl qasam magħna s-sigriet ta' x'jagħmel ikel tajjeb. Barra l-ingredjenti, tifhem, l-ikbar ingredient kif anka jixed il-ktieb huwa l-qalb, jiġifieri l-imħabba. Għalhekk il-tisjir tal-mama u tan-nanna, eċetera, huma bnini għaliex isajru bil-qalb. U dak huwa l-isbaħ u l-aqwa ingredient fit-tisjir nemmen jien. U l-kumplament tal-patrijiet ġieli gergrulu xi ftit. Mhix il-wies, għana forsi xi darba żelqa l-melaħ li ma tantx nuża melaħ, ma ġieli tifhem imma l-pija anzi jgħidu li sajjar, tifhem, kuntenti billi nsajrilhom.